Qabel l-elezzjoni ġenerali, il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami kien qal b'mod ċar li meta isem politikant imqar jissemma brabta ma' investigazzjoni ta' illegalità u għandu jerfa' responsabilità. Issa li Fenekadami qiegħed eżatt f'din is-sitwazzjoni, id-diskors inbidel u ma ttieħdet l-ebda azzjoni. Fakkar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-Isla. Għax kieku nistaqsu ngħidu kif meta kien Fenekadami fl-istess f'dan ir-rwol fil-kumpaniji il-kont tal-bank tiegħu sploda minn 400,000 għal miljun. Nistgħu nibdew nistaqsu dawn l-affarijiet kieku nużaw il-kejl tal-kap tal-oppożizzjoni jgħidilna li mhux minnu jagħmel audit kif għamel ħaddieħor kif għamel Konrad Bizzi ħalli naraw issa l-affarijiet min-naħa ta' Dr. Fenekadami. Il-Prim Ministru nota kif il-każ ta' Beppe Fenekadami wassal għal reazzjoni fil-Partit Nazzjonalista illi uriet ixqu fiħdan il-partit. It-temperatura ta' dak li qed jissejħu l-imħalfin il-hot potato ta' Beppe Fenekadami ġrat xi ħaġa fantastika fil-Partit Nazzjonalista. Kif qed jiġi attakkat Beppe Fenekadami, mhux dawru l-kanuni fuqi, normali kuljum mhux il-kanuni fuqi. Dawru l-kanuni fuq Mario De Marco. Jekk Busuttil qed isejjaħ il-kuntratt tal-ITS bħala wieħed ta' korruzzjoni, allura bl-istess kejl Mario De Marco li għamel il-kuntratt mal-gvern huwa korrott stqar Muscat. Illi staqsa wkoll meta Busuttil sar jaf bl-involviment ta' De Marco fil-kuntratt u jekk huwiex lest li jieħu l-istess attitudni ma' Fenekadami u oħrajn kif ħamma Mario De Marco. Jekk ma jwiġibx għal dawn id-domandi, il-kap tal-Oppożizzjoni għandu il-faħam miblul sostna l-Prim Ministru. Joseph Muscat żied jgħid li l-Kap Nazzjonalista irid ikeċċi lil min ma jaqbilx miegħu biss imma mhux lid-deputati nazzjonalisti illi huma marbuta ma' każijiet skandalużi. Kap tal-Oppożizzjoni qed jgħidilna min ma jaqbilx magħna inkeċċuh. Dik hija l-attitudni tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Irrid jkeċċi lill-Kummissarju, jkeċċi lill-Brigadier, jkeċċi l-investituri tal-isptarijiet li qed jinvestu 200 miljun, jkeċċi tal-American University, jkeċċi lill-Ċiniżi, jkeċċi lil min salvalna s-sitwazzjoni tal-enerġija, jkeċċi lin-nies illi qegħdin jinvestu magħna fil-qasam tal-enerġija. Muscat sostna li din il-problema fil-ħsieb u fl-attitudni ta' diviżjoni u vendikazzjoni Simon Busuttil żeraħħa fil-Partit Nazzjonalista minn mindu laħa Viċi Kap. Għalhekk meta jara din is-sitwazzjoni tiżviluppa qalb l-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru stqar li tikbirlu r-responsabilità li jipproteġi l-pajjiż li sa fl-aħħar mhix il-qudiem. U fil-waqt li qabel l-idea tal-Partit Nazzjonalista kienet totalment differenti, kif daħħal Simon Busuttil fix-xena u kellu xi rwol x'jagħmel mar għal strateġija tad-diviżjoni. U ftakruha tal-wiċċ blu u l-wiċċ aħmar. Li aħna ma naqblux magħha, aħna mhijiex kwistjoni ta' wiċċ blu u wiċċ aħmar. Aħna hija kwistjoni illi kif konna ngħidu u kif wettaqna. Illi tista' ma taqbilx magħna, iżda tista' taħdem